AIS Technology hija kumpanija li ilha topera f'pajjiżna għal numru ta' snin u ħolqot l-ewwel Palm Readers fis-suq Malti. Din il-kumpanija baqgħet tevolvi tant li llum toffri soluzzjonijiet teknoloġiċi f'diversi oqsma għal klijenti minn setturi differenti, fosthom tas-saħħa, tal-manifattura u l-edukazzjoni. Ħarset il-kumpanija tul l-aħħar snin daret lejn l-intelligenza artifiċjali u l-Internet of Things qed toħloq ukoll logħda tal-enerġija aktar effiċjenti għar-residenzi f'Malta. Fi żjari li jagħmel il-Ministru għall-Ekonomija qal li din il-kumpanija tħaddem 30 ruħ li ħafna minnhom huma frott is-sistema edukattiva Maltija u għatena l-impenn tal-Gvern li jgħin lill-kumpaniji jsaħħu l-ekonomija ta' pajjiżna. Huwa negozju li jopera fil-qasam teknoloġiku li dejjem aġġusta ma' żminijiet. Kien negozju wkoll li ra l-opportunitajiet fejn din li timxi pari passo wkoll mal-politika ta' dan il-Gvern, speċjalment fil-qasam teknoloġiku u anke tramite skemi u inizjattivi ġodda fosthom fejn jidħol il-qasam tal-intelligenza artifiċjali, il-qasam tal-IoT, il-qasam ta' big data u data analysis, rajna l-kumpanija li tidħol allura f'setturi ġodda tara mbagħad opportunitajiet ġodda u tkompli tikber. L-Inġinier Daryl Xkembri li huwa l-General Manager tal-kumpanija qal li s-sigriet tas-suċċess huwa li l-kumpanija baqgħet tevolvi. Il-viżjoni tal-kumpanija hi li issa tmur lil minn xtutna biex tesporta dawn is-soluzzjonijiet teknoloġiċi. Il-viżjoni tagħna hija li nkomplu nikbru. Nixtiequ nikbru barra minn Malta, nixtiequ nieħdu l-esperjenza li aħna ġbarna tul daw is-snin kollha li qiegħda fin-nies tagħna, li qiegħda fil-equipment li aħna nipprovdu. Nixtiequ nħuduha barra biex noffru soluzzjonijiet li nafu li jaħdmu Malta u noffruhom postijiet pajjiżi u swieq ikbar.